Waqt il-laqgħa bejn il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg u l-Ministru Federali għall-Unjoni Ewropea u l-Kostruzzjoni tal-Awstrija Caroline Edstadler ġew diskussi bosta suġġetti ta' interess għaż-żewġ pajjiżi. Min-naħa tiegħu il-Ministru Ian Borg tkellem rigward l-aħħar żviluppi fil-konflitt tal-Ukrajna u spjega li Malta temmen li hemm bżonn ta' aktar żviluppi diplomatiċi mill-isforzi militari. Għal darb'oħra reġa' esprima s-solidarjetà ta' Malta mal-Ukrajna u qal li pajjiżna se jkun qed ikompli jadotta sanzjonijiet maqbula fuq livell ta' Unjoni Ewropea u għassaħaq li Malta kienet għadha u se tibqa' tippromovi il-paċi biex kemm jista' jkun malaj naraw li jintemm il-konflitt bejn ir-Russja u l-Ukrajna. Il-Ministru Borg tkellem ukoll dwar is-suġġetti tal-migrazzjoni u qal li Malta se tkun qed tibqa' tmexxi l quddiem il-pożizzjoni tagħha u talab lill-Awstrija biex anke fora internazzjonali jkunu solidali ma' pajjiżna u jappoġġjaw mekkaniżmi differenti ta' relokazzjoni. Il-Ministru Borg tkellem ukoll dwar il-kandidatura ta' Malta għal siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà ta' Nazzjonijiet Magħquda li se tkun qed tiffoka fuq 3 temi prinċipali: is-sigurtà, is-sostenibilità u s-solidarjetà. Minnaħa tagħha il-Ministru Awstrijakka saħqet li Malta u l-Awstrija għandhom ħafna affarijiet komuni u bekk temmen li hemm lok biex iż-żewġ pajjiżi jintensifikaw il-ħidma bilaterali tagħhom flimkien f'bosta oqsma. Saħqet li Malta u l-Awstrija ilkoll iħadnu il-prinċipju tan-newtralità fil-Kostituzzjoni tagħhom u se jaraw li jkomplu jaħdmu favur aktar kollaborazzjoni u tisħiħ ta' dan il-prinċipju aktar minn qatt qabel. Il-Ministru Borg u l-Ministru Awstrijakka qablu li għandu ikun hemm aktar inizjattivi sabiex in-newtralità tal-pajjiżi tkompli tissaħħaħ.